Kap 2. Imbagħad fit-tielet jum sar tieġ f'Kana tal-Galilija u Ġesu kienet hemm. Ġesu kien mistieden għat-tieġ wkoll flimkien mad-dixxipli tiegħu. Billi ma kienx fadal iżjed inbit, Ġesu qaltlu: m'għandhomx inbit. U Ġesu qalilha: x'hemm bejni u bejnek, mara? Is-sija tiegħi għadha ma waslitx. Ġesu qalet lill-qaddejja: għamlu kull ma jgħidilkom hu. Issa kien hemm 6 ġarar tal-ħaġar imqiegħda hemm għar-rid tal-purifikazzjoni tal-lud. Kull waħda minnhom tasa xi 100 jew 120 litru. Ġesu qal lill-qaddejja: imlew il-ġarar bl-ilma, u dawk imlewhom sax-xifer. Imbagħad qalilhom: issa ħudu minnu u newluh lil dak li qiegħed jieħu ħsieb il-mejda. U huma marru jagħtuhulu. U daq l-ilma mibdul f'inbid. U billi ma kienx jaf mnejn ġie, għalkemm il-qaddejja li ħadu mill-ilma kienu jafu, sejjaħ lill-għarus u qallu: kulħadd l-inbit it-tajjeb iservi l-ewwel, meta mbagħad ikun ħadhom, iġibu dak li jkun inqas tajjeb. Immint l-inbit it-tajjeb erfajtu sa issa. Dan li għamel Ġesu f'Kana tal-Galilija kien l-ewwel wieħed fost is-sinjali tiegħu. Bih wara l-glorja tiegħu u d-dixxipli tiegħu emnu fih. Wara dan niżel Kafarnawm u ommu, ħutu u d-dixxipli tiegħu. Iżda ma qagħdx hemm għal ħafna żmien. Kien qorob l-għid tal-lud u Ġesu tela Ġerusalemm. Fit-tempju sab min qiegħed ibih barrin, naċ u ħamiem, u min kien bil-qiegħda jsarraf il-flus. Għamel sawt mill-ħbula u keċċihom il-koll il-barra mit-tempju bin-naċ u l-barrin tagħhom, xerret il-flus ta' dawk li kienu jsarfu u qalbilhom l-imwejjed. U lill-bejjieqa tal-ħamiem qalilhom: warbu dawn minn hawn, u dar missieri tagħmluhiex dar tan-negozju. Id-dixxipli ftakru f'dak li kien hemm miktub fl-Iskrittura: il-ħeġġa għal darek fnietni. Imbagħad il-lud qabdu qalulu: x'sinjal se turina li int tista' tagħmel dan? Ġesu weġibhom: ħottu dan it-tempju u fi 3 ijiem nerġa' ntellgħu. Għalhekk il-lud qalulu: dan it-tempju ħa 46 sena biex inbena u int se ttellgħu fi 3 ijiem? Iżdu tkellem fuq it-tempju tal-ġisem tiegħu. Meta mbagħad qam mill-imwiet, id-dixxipli tiegħu ftakru f'dan li kien qal u emmnu fl-Iskrittura u fil-kliem li kien qal Ġesu. Waqt li kien Ġerusalemm għall-festa tal-Għid, kien hemm ħafna li emmnu f'ismu billi raw is-sinjali li kien jagħmel. Imma Ġesu min-naħa tiegħu ma kienx jafda fihom. Għax hu kien jaf lil kulħadd u ma kellux bżonn min jagħtih xhieda fuq il-bniedem, għax hu stess kien jaf x'hemm fil-bniedem.